Minkejja li l-Gvern qed ikompli jżid l-investiment pubbliku u joffri sostenn bla preċedent lil familji u negozji, id-defiċit fuq il-Fond Konsolidat kważi naqas b'terz f'Jannar li għadda. Meta mqabbel ma' sena ilu id-defiċit tal-Gvern tieb b'39 miljun euro. Fl-ewwel xahar tal-2024 id-defiċit tal-Gvern kien ta' 82 miljun euro, ammont li hu ferm inqas mid-defiċit ta' 129 miljun euro li kien ġie reġistrat fl-ewwel xahar tal-2012 taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista. Fi żmien meta l-Gvern kien imexxi minn Lorenz Gonzi, id-defiċit fix-xahar ta' Jannar kien medja ta' 105 miljun euro, jew terz aktar mid-defiċit osservat f'Jannar ta' din is-sena. Dan anke jekk l-ekonomija llum il-ġurnata id-doppju ta' dik li kienet fi żmien Gonzi, fatt li juri kemm il-finanzi pubbliċi taħt Gvern Nazzjonalista kienu f'sitwazzjoni ferm ħażina. Min barra hekk fl-2009 meta pajjiżna kien għaddej minn sfidi ekonomiċi internazzjonali ferm inqas minn dawk preżenti, id-defiċit kien saħansitra laħaq il-136 miljun euro, b'detriment għal familji u negozji bl-ogħla konti ta' dawn bi prezzijiet tal-fjuwil aktar mill-medja Ewropea. B'differenza ma' dan l-amministrazzjoni preżenti qed tkun ta' spalla l-familji Maltin, minkejja l-isfidi kollha internazzjonali, bl-ekonomija Maltija tkompli tikber, tant li t-dħul tal-Gvern tela b'94 miljun euro fl-ewwel xahar ta' din is-sena. Dan it-dħul kien dovut għal diversi fatturi. Pereżempju, it-dħul mill-income tax żied b'31 miljun euro jew b'20%. Kien hemm ukoll tkabbir ta' 11 miljun euro fit-dħul mill-bolla, 8 miljun euro mill-VAT, 12 miljun euro mill-liċenzji u 11 miljun euro mid-dwana. Ma dan kien hemm titjib ta' 12 miljun euro fit-dħul mill-grants. Sa dan it-tant fl-ewwel xahar tas-sena l-Gvern wettaq rekord ta' 21 miljun euro fi spiża kapitali, żieda ta' 6 miljun euro mqabbel ma' sena qabel. Din iż-żieda kienet dovuta l-aktar f'investimenti fit-toroq bl-ispiża rikurrenti tkun ta' 44 miljun euro, akbar u li ħafna minnha kienet fuq benefiċċji soċjali aħjar.